Tgħix waħdek f'dan l-istat. Jekk tħoss il-bis u n-nifs maqtuħ jew ħajtek dajsa mingħajr qluq tibżax. Ix-xemx ħatfeċ u tiżmeġ wara s-sam. Ħalli s-siffa tmelles tagħtik tix-xogħol ta' dmugħ imsolli tqum tħallix il-bib magħluq. Mill-lat bal-barra m'hemm bżonn tiġġarraf u rili int bniedem lest tiġġieled għad-drittijiet. Mill-lat bal-barra m'hemm bżonn tissarraf kull sod femilek ir-rispett ta' dmirijiet tibżax. Jekk ħudek lilek f'salt warbuk jew mill-wirt tommok int maqtuħ tibżax. Ftakar li bil-flus ma tfejjax mat. Jekk fuq ix-xogħol qed tħoss l-abuż minn fuqek jagħmluk hemm xa flus tibżax. Ħadd mhu ser jiġi fuqek irollok ħaj. Ħalli s-siffa tmelles tagħtik ix-xogħol ta' dmugħ imsolli tqum tħallix il-bib magħluq. Mill-lat bal-barra m'hemm bżonn tiġġarraf u rili int bniedem lest tiġġieled għad-drittijiet. Mill-lat bal-barra m'hemm bżonn tissarraf kull sod femilek ir-rispett ta' dmirijiet. Mill-lat bal-barra m'hemm bżonn tiġġarraf u rili int bniedem lest tiġġieled għad-drittijiet. Mill-lat bal-barra m'hemm bżonn tissarraf kull sod femilek ir-rispett ta' dmirijiet tibżax. Grazzi!